Bħal fi żmien meta l-Partit Nazzjonalista kien immexxi minn Edifen Akadami, id-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista illi għall-Partit Nazzjonalista l-ħaddiem jista' jkun pilastru illi jassisti u jsaħħaħ lill-pajjiż. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija waqt programm speċjali ta' Newsdesk fuq Radio 101 illi sar waqt maratona feluq snin il-President Emeritus, ex-Prim Ministru u ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Edifen Akadami. Adrian Dalija qabbel dak li qed iseħħ illum mad-diffikultajiet li pajjiżna kellu wkoll fl-istess perjodu fejn il-Partit Nazzjonalista kien qed jiġġieled għall-libertà u d-drittijiet bażiċi taħt it-tmexxija ta' Edifen Akadami. Għall-Partit Laburista dak iż-żmien anke llum il-ħaddiem kien xi ħadd illi jekk toffrilu xogħol mal-gvern dak jiggarantilek vot. Għal Edifen Akadami il-ħaddiem kien persuna, kien uman illi kellu opportunità, illi kien xi ħadd li nistgħu niskopru fih talent. Kien persuna illi jista' jagħmel li jridu jikkrea in-negozju hu. Bħal dak iż-żmien ukoll illum anke l-libertà hija medda. Illum sfortunatament qed naraw li l-gvern b'diversi modi qed jagħlaq ħalq il-libertà tal-espressjoni. Qed jakkes il-ġurnaliżmu, qed iġiel il-medja tħossa imxekla b'diversi modi, qed ukoll bil-fondi li għandu jirnexxielu idawwar messaġġi kull fejn iritu u eventwalment iwassal li għal darb'oħra Malta tgħaddi minn perjodu sfortunat illi l-libertà tal-espressjoni qed tarġa' tisfa' il-sir. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm ukoll Clyde Pooley, Segretarju Ġenerali, kif ukoll il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Partit Robert Arrigo.